Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said ingħaqad mal-kap tal-Oppożizzjoni u tefa' dubju fuq xogħol l-imħallef emeritu Alberto Magri. Meta Chris Said kien mistoqsi minn One News jekk jemminx bħal Simon Busuttil li l-inkjesta indipendenti fuq il-każ tal-eks-xufier tal-Ministru Manuel Mallia hija cover-up, Chris Said wieġeb hekk. Iva naqbel perfettament ma dak li qal il-kap tal-partit kien ċar. Chris Said infexxi attakka wkoll wieħed mill-eks imħalfin li huma parti mill-inkjesta indipendenti. Mhuwiex ġudikant l-eks imħallef xi berras. Il-bord tal-inkjesta ġie appuntat mill-Prim Ministru wara li l-kap tal-Oppożizzjoni rrifjuta li jinnomina hu min imexxi l-inkjesta. Issa Chris Said mar pass oltre u qal li l-inkjesta hija inutli. Inutli din l-inkjesta. Jaslu għal x'jaslu l-konklużjonijiet tagħhom. Inutli. Chris Said kellem dwar ir-responsabilità politika. F'dan id-dawl staqsejna dwar George Policino, Tonio Fenek u Austin Gatt u x'tip ta' responsabilità refaw. Hawn Said ħarab milli jwieġeb. Refaw ir-responsabilità politika Austin Gatt, Tonio Fenek u George Policino iva jew le. Diġà weġibtek ġeni sal din il-mistoqsija, dak bir-rispett kollu diġà weġibtek jekk inti m'intix kuntenta bil-risposta dik ħaġa. Diġà weġibtek meta m'għandix problema ġenis. Staqsejna darba oħra bit-tama li jkollna tweġiba dwar kif refaw ir-responsabilità politika Tonio Fenek, Austin Gatt u George Policino. Iżda xejn. Diġà weġibtek x'għamlu Gatt, Fenek u Policino. Grazzi ħafna. Grazzi. Thank you. Intant il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil bħalissa għaddej b'attakk bla preċedent fuq istituzzjonijiet rispettivi f'pajjiżna. Dan għax jinsab f'dadja li ma bħala msejsa biss biex akkosta kollox tinħeba l-verità u jtajjar mill-ewwel lill-Ministru Mallia mingħajr ma jħalli l-fatti joħorġu mill-inkjesta. Busuttil mhuwiex qed jiġru jisus wara l-verità, iżda jrid biss li jtajjar lil persuna. Il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni ma jistax ikun emnut għax minkejja li huwa jitkellem ħafna fuq l-ħtieġa ta' politika onesta huwa stess għandu double standards ta' kif isiru l-affarijiet.